Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. U nilqawkom lura magħna għal-episod 13. 13, tajjeb, episod 13. Provajt nitrikjaħ ma nexxilix. Isma, illum għandna guest ieħor magħna, tajjeb. Nemmel ma narawx biss wara l-kamera da wieħed minna wkoll tajjeb huwa biker, però ħafna nies naħseb jarawk wara l-kamera. Jekk jarawk wara l-kamera ma nafx. Nafx nistaħba kemm nista' nkun nisma'kom, però jarawk. Istiex kultant aħna nipprovaw nagħmlu l-istess. Hekk le, ma nistgħux. Imma weekend nipprovaw nistaħbew. Isma', René naħseb li jekk xi ħaġa li għandha żewġ roti probabbilment prova u kissirta. jew prova legalment. Mal-postijiet li mhux suppost. Naf. Isma' da biex intik background tiegħu jista' jgħidlek dan Il-motor kol. ftit xhur. M'għandux kwiet, dak huwa Ivo sant number 55, inti? 55. qabżek. Bizna. Le, qabżek, int bistoni ngħidlek jien ma' żmien. Ma nafx ta' hija tlift il-kamp. Però hija fil-numru eżatt. Għax għandi spreadsheet. Kull motur li qatt kelli f'ħajti jew kull karozza għandi id-data meta xtrajta, Alright. meta biħħejta, u n-numbers dejjem tilgħinu. Minn għalija jew 56 jew Jiena ma 54. nagħmilx ħabba l-mara. Fidjem data l-aħħar. Dak kif jagħmel l-spreadsheet bħal tiegħek tajjeb biex jara x'ixtara meta bieħu x'ixtara meta bieħu kemm telef ma kulħadd għandu hobby. Kulħadd għandu hobby. Jiswa l-flus tagħna. Isma' għal domanda li nsaqsi dejjem għal minn forsi ftit nies ma jafux minnu René. Mela, René huwa fotografu, twilet Malta fin-1980, x'aħna għandi 45 sena, il-kamera ħaditni mad-dinja kollha letteralment, speċjalment fl-aħħar 10 snin ta' ħajti dort fuq 80 pajjiż. Nestja. Ħafna minn dawn il-pajjiżi soqt moturi, issa xinna jek soqt moturi badi mhux naqbad nikri mutur nitlaq bih. Is-suq mutur tat-Taliban ġol Afganistan. Fimt, is-suq mutur tar-ribelli ġo nofs il-Libja bil-machine guns imwaħlim miegħu is-suq mutur ġo nofs l-Iran taqsam għal-Pakistan illegalment. Bazz dak it-tip, imma ix-xogħol tiegħi kelli l-fortuna u l-istess ħin sfortuna għax kollox wieħed tajb u ħażin tiegħu l-indur id-dinja. Ma jfixx kollox tajjeb, imma Le, mhux hekk, mhux hekk. dort ħafna gburi dak li innexxieli niġbor bħala katalgu tiegħi fotografija, Bħala esperjenzi personali. Esperjenzi, għadri jina l-lum esperjenzi xi kultant noħoġ u kulħadd jaqbad iparla inti x'ġaralek hemmhekk x'għamilt hemmhekk. U jekk tibda tirrakkonta ma taqafx. Żgur. Għax kulħadd għandu xi rakkonta, li mhux għax jien. Inta għandek konna kulħadd għandu xi rakkonta fil-ħajja u jekk nindu nitkellmu nitħattu fuq dal-affarijiet. Saddi sija titkellem u laqqas nkunu għaddejna. Messa nsaqsuk naqra forsi esperjenzi li huma forsi differenti minn tas-suq. Ija ma full time. Ma dirux in-nies. Għana Ma tafx, jien kont fotografer ukoll u ma qafx iċċirilu ma flaħx iktar għajjien. Mela, Għajjejt in-nies għajjejt. laġejna fil-diskors, jina qabel ma tlaqt minnaw, kelli dan il-diskors ma kon fil-bib qabel ma tħanna għajjejt. Mux għax għajjejt, għax il-ħajja tħajjik. Letterament il-lum ġejna wis kulħadd sprokit għaddej. Gas down. Issa l-problema ta' hekk hija jiena lija personalment wara l-Covid in-nies ma baqgħux l-istess. Le. Issa jiena hawnhekk għandi tpinġija fa' Covid għal miljun raġuni. Apparti milli meta ġiet il-Covid jien kelli nbieħ il-muturi kollha li kelli biex ngħix. Mhux hekk. Għax jiena fotografer full time li huwa mill-ftit li hawn full time Malta. Għax kulħadd fotografer sodu jkun impjegat x'imkien imbagħad jagħmel fotografija fil-ġem, ikollu l-bolla mħallsa minn hemm u hekk allura iktar relaxed. X'int tkun full time photographer? Tiġi darek ma' Kollox għalik. U plus mantenimenti, tfal, skejjel, kont titbaqgħu ġejjin għalhekk il-Covid għalija ma insomma. Wara l-Covid għalija personalment in-nies vera nbidlu, kulħadd sar bladi diffiċli. U sar selfish. Hija selfish in-nies. Jiena pereżempju kolli meetings ma' rusa fuq online u kont tibda tirrakkonta li kamilli hekk, u nibda inħares lejha.
U x'e naqbad ngħidilha għal di. Għax pereżempju naf ħriġtilkom mis-studju. Isma' nitkellmu fuqek, ġifieri isma' naqra background. Jien għandi delizzju tal-kebab, inħobbhom ħafna għall-level Malta bħalissa prezz ta' kebab. Kważi kilwa ġiet, għax konna nieħdu kebab tajba bit-10 euros illum ġi 17 u qabel kien tik chicken bestek is-sajt. Anyway, immur għal-kebabs. Ħabba l-Covid. Ħabba l-Covid dejja. U bil-qiegħda u kwarta qabel ma wasal tant la rusa fejn il-mux qabel tiġi mur niekol dal-kebab. Il-messaġġi diħlin mant la rusa, nixtieqek u nixtieqek u nixtieqek. U jien bdejt ngħidilha imma d-dar tiegħek bħal di tar-ritratt għax dik kienet dar ġo California kienet. Indunat għax kemm il-Hollywood sign tidej fil-background. Ħġieġa fija 12 metru, u għalet nitkellmu 5 solari, nibsa fija twila minn hawn il-bib ta' barra, u jiena qed naqra l-indirizz. Sqaq tal-ħofra ħal-qormi. Inti tara sqaq ħal-qormi, inti taf li t-twiq ħajkunu dar daqs l-iPad. Daqsek. Twiq iżgħar. Daqsek. U inti għandek dar bħal di? Qed li le. Għat inti għandek libsa bħal di? Le. Tamma fejn bat li dan ir-ritratti? Mumma kif ħanġibek hekk? Dak li jien biex kemm inti idea, u mbagħad ovvjament ir-ritratti tal-bridesmaids li batit li kulħadd qisu xkupar, stikka perfett. U kif tħalt hemmhekk ovvjament isib Sibtom tankers tal-gwerra. Kellu l-kebabs. Ir-realtà hija jekk tkun kbir, jekk tkun irqiq, ma tagħmel l-ebda differenza lija, ritratti xorta jiġu sbieħ għax taqbad l-element tal-persuna. Però l-problema hija, ġieli kollok xi ħadd anorexiku jgħid jiġib joħxon. Kif? Eżatt, Vedri in-nies jgħajjuk u fix-xogħol tiegħi ta' ġurnalizmu, intik l-eżempju xina għatwellit fi xogħol ta' ġurnalizmu minn 1998 sal-lum, jiena qatt ma studjat kif insir wedding photographer. Jiena studjat ġurnalizmu, ma tbdejt il-gwerer u minn hemmhekk kuntatti tiegħi u jimirħum daqsxejn mad-dinja. Hemm anke barra minn Malta, ma taħsibx li Malta biss tan nissaru hekk. Ben ġiri għamilt, naf il-weddings u fil-fotografija. Ġiri għamilt weddings ta' nis barranin. Iktar relax. Fucking relax. Totalment differenti. Relax, ħafna. Ġiri il-Malti wis demand. Nisek kalmaw naqra, relax Wis demand. Nizlu l-istess. Kif tasal bid-dar, jiena sa' nitkellem miħa, għax ma nafx. Ma taqtax. Le, tasal id-dar, tibat l-ek l-għu sa' l-ek ritratti. Jowħa, l-għada fil-ħodu, tini ċans, menet, neditja. Għal dawk li jafuni jafu li għan neditja vera malajf, u dina tiċi l-STF jumejt lieta. Għawerja. Kolla, jina għandi sistema jek, tiċi s-sibt, Monday editing, tiċi ħat, Tuesday editing, dik il-sistema tijaj. Imma xinti full time u kol. Full time, għallu tikolli s-sistema. Imma il-mod li nistru demanding il-lum il-ġurnata, li jint per eżempju wedding planner tikbi fit-tiċ. Nibda nara assis li jidaj, inti ġidret assis jiena smajt u rajt assis jitlif ftit. Għax u kellu l-mikrofon, vodi aħna din nisimaw dak kollu. Anka assis il-lum se taqbizlu, għax kemm jista' jkun l-om tal-arusa s-sawtu għamilli. Lajn kulħadd għandu limitu. Kulħadd għandu limitu. Vedri, diġi ma kontat mekkanik, għedna klient qed jikellem il-mekkanik, għamilli jek tinsi xek. Faqalu moħħu, ħalli jaħdem. Taqsek, mux hekk eżatt. Egoisti naħseb u nixbdu lejna biss. Jien għandi problema biex nafda n-nies ukoll voliri, però jekk jiena qed inħallas l-aħjar mekkanik li hawn f'Malta. Jekk pereżempju jiena il-muturi tiegħi, kull darba kelli ħaġa dejjem hawn ġejt fir-realtà, tajjeb, mhux għax għandkom l-aqwa mechanics f'Malta, għax mechanics tajbin hawn kemm trid. Però hawnhekk hawn package, hawn servizz. Servizz ta' smile, intaqa' magħkom, nieħu kafe, nieħu tazzilma, jekk għandi bżonn xi ħaġa u iva mur. It's a package. U l-istess ħaġa niġi għandkom għax hawnhekk għax għandkom. Għax nafda l-persuna, ma lek inti bukkjajt lili. Għax taf dani, le? Mxek. Ma lajf qed tibgħat miljon nibtat kif Eżatt. Eżatt, ma għandax minn Isma' nibdew bl-sponsors. Aħjar, għax inkellem. Kemm għandna sponsors? 8. Jisti jiftakar ukoll. Ma nafx. Qed jaqbad jiftakar, Xi ma niftakarx moħħi. Ibda inti mela. Mela, nirringrazzjaw il-Golden Moto Center li tina l-post biex nirrikordjaw tal-podcast. Mela. Sign World, tajjeb, tas-sign cool wara René. Homemade Malta
Għatlu l-għuna, kiċen Mela, bħalissa jitlum, pero bħalissa jiet naqra bizim mux kazin. Tibdiġ bil-isku. Tajjeb. Isma, apparatament hemm il-World Cup ġejja issa. Fiċin ħafna. Laqasijena. Ġara, spiċċawna kollox, kollu spiċċaw. Kompli. Design Factory li juħsib l-pokka, bil-requesti għaw, tajjeb. Għazzu, grazzi nik imma, tajjeb. Stickers, nik. Tafta minna nfittxu għam il-telefon. Bijom, u tant bijom tajjeb, ma nistawx nsibbilhom. Mela, 717 Barbershop. Li jieġborna naqra tajjeb minn kollu. Biex kun tafu l-lum ma ġabarniex, ma kenniex ċans. Ma kenni ċans, pero. Ma kenniex leħdinek. Li uħsibna, tajjeb. Ma kenniex ċans. Go and fun, ta' naqra boost wara. U l-lum bżonjen, Flejn, u zittu mal-kafe u kol, ġiviri suppost, sa' nofsi uħna nitla ma' Sergio, kompli. Go and fun, sorry, resta. The burgers. Għet jaħdem. The burgers li kuna ta' ħamis aħna joffrinna naqra. L-lum ġabinna 3 pizza speċjali, tajjeb, sanfaqaw. Għandu special offers kif għalilkom, kif rajtu diġa qabel. U l-axħar mux l-inqas Raguz Express li sponsor għawna għal kull traveling minna għalija użaw Raguz Express. Tajjeb, nisa nibdew aħna? Mela, isma l-bdejn, insomma, isma, ħaninsew tiġiet, kameras, eccetera. Il-namra ta' żewġ roti, jekk tqalleb naqrek fil-passat. Ma tantx hemm għalfejn qalleb update ta' 7 snin il-BMX Track St. Andrews. Għorret, mela naħseb ma' Paolo, jista' jkun. Ma' Jamie, kienu għedin għawek, għorret. Kienu kol Jamie, Marka Paolo. Vera? Full podcast? Mela, kienu maħna. Allora, ma jsegwi. Immisma, Ma jsegwi. naflu bizza ħafna. Immissa ħajsegwih, bil-fors, m'għandux options. Għal-elezzjoni ġejja, badri. Għal-għodu ġadbat li messaċ, għalli minti ma dekx titfa' xej fuq Facebook. Ma qast niftħu, breakdown, Issa politika biss. Allura, tiftaħ xej ta' xej. Innamri tiegħi bdiet mir-roti BMX meta kon żgħir, kont wieħed dak iż-żminijiet jgħidu li ċ-Champions ta' Malta, kompletejt Londra PlayStation Park kemm il-darba, kien hemm dak iż-żmien kien hemm ishom mhux X Games kellhom isem ieħor, kien isiru ġol U PlayStation. kien hemm naħseb xi bniedem partikolari li kulħadd tisemmi wkoll, jista' jkun xi ħadd Ingliż. Kien jiġi Malta. Mother of Parson Sages. Imma dak hu. Semmirna Jamie. Ewa semmi Jamie u r-reazzjoni tiegħu magħna baqgħet għal tul ta' żmien u baqa' jiġi Malta jagħmel ix-shows. Eżatt. So ma kien hawn show PlayStation Park kiena ġejt sixth all over Europe. Issa kien tajt X Games dak iż-żmien. Samma ġinti minn Malta tiġi sixth. Mhux hekk. U dik kienet tajba. Umbat għat jiena muturi xejn. Illa li xkont lift l-ikbar ħabib tiegħi meta biss kellu 18 sena. U jiena kon ġurnalist u mort nieħu tratti tal-post fejn bid tal-biker. U din jgħidu isem barrani, qed nara l-mutur, qed nara kollox, qed nara qudiemi. U ma tafx liw. Ma nafx li hu. U mbagħad wasalt id-dar fil-għaxija u qed nisma' il-best friend tiegħek, wieħed mill-close friends tiegħek ħa. U tbella. U that was a good turning point jiena muturi minn is-semmis qatt f'ħajti. Però mbagħad ovvjament in-namra tibqa' hemm u tikdeb ftit għax tajt il-missier isma' ħanix diskuta daqsxejn 1 to 5 żgħar. Eżatt kemm mur qadja hekk. The typical 1 to 5 minn ta' Gordon hawnhekk li samtu minn nofs daqs kemm qala ġo Filip tal-almen. Isma' jiena Da jaf. naf naqra stejjer hekk, ma da jħobb hemm ta' Bike chase, paparazzi qed niġu wara Brad Pitt u Angelina u jiena f'ħafna żattor qed nużel li jitgħu des minn għall-oħra xi darba jinqasam dal-motor ma motor l-aħjar motor li kelli. U inti minn 1 to 5 imbagħad qed ħanixxi 200. U 300 raqjat tajjeb, imbagħad 400. Imbagħad kull darba niġi għal service dik il-problema tiegħi ta'. Għax jiena qatt ma rrid li jkolli ħajli f'ħajti u qatt ma rrid ikolli pereżempju l-GS jew l-Africa Twin. Kull darba nidħolgħu l-għallu dal-ħajli kemm hu sabiħ. Ġibu d-dar. Imbagħad kien hawn GS salbieħ ġibu d-dar. Għalibqaw xejrin hekk u ma tkabbar. Min jaf li jiena ngħix nofs ħajti jekk mhux iktar minn sqallija u sqallija hija storja differenti. Paradise hija il-punto di riferimento kif jgħidu huma tal-mutur. Aħna Malta li għandna huwa kollu tajjeb u ħażin. We are limited. Ħafna. Minnu dilettant tal-off-road, per eżempju bil-Land Rovers u hekk.
kulħadd tilas għallija jdu għandek fejn timraħ kemm u l-istess bil-muturi. L-istess. Toqs l-autostrada. Nemmen li kollox fih tiegħu. Naf li ismaħna pajjiż ċkejken żgħar limitati ħafna, però nemmen li kollox fih l-ups and downs. Salli għalina xirmuru hemm. Ħaġa oħra li għandna Malta naf li għandna restrictions għax pajjiż żgħir, però dal-aħħar badna nistikaw fuq kulħadd. Veri meta ngħidlek mhux qed ngħidlek għax il-kaċċieri tajba u ħażin mhux ħadħol. Jien off-road irid immur sqallija bil-fors. Ma nistax imur iktar Malta. Kollox, jekk il-kaċċa kien jagħmel hekk illum jista' jagħmel hekk. Jekk bil-mutur kont tmur hemm illum ma tistax titmur hemm. Il-Land Rover x'konna ninżu żelmun naħseb jiena ftit ftit ħajqtawilna wkoll mhux biex ninżlu off-road għal biex ninżu naqgħu mal-familja. Pajis limitat, għallu kulħadd jipprova jagħmel the best milli dak li ftit li għandna. Imma sqallija mbagħad għandek fejn timraħ. Għandna kull ċans li jkollnax. Darba ħniġi magħkom, għax noqgħod nara videos tagħkom nidej. Issa tela, ġimgħa oħra. Issa ġimgħa oħra biċċerti ċajt, hija. Ħajkonna xi ħames fans maħna. Tkun tajba. Tkun tajba. Le, għandha fiduċja. Konna karattu. Mhux kantukom bħalissa. wara. Isma' domanda Rene. Li ma kien dak forsi punt f'ħajtek li tgħid isma' kont f'xifer il-mewt għax inti tħobb. Tkissellem, tixkaraw, tirriskja lem, imma li huwa benat mal-fotografija li tgħid isma' dak ix-xogħol qabel naqal isfel, qabel immut, qabel jiġri xi ħaġa ħażina ħafna li tgħid isma' kienet vera. Ħansem jommok forsi kollha fil-qasir, qasir ħafna kemm nista'. Hemm it-tani li ġo Gaza, jien l-unika Malti bħala fotografu li tħadd ġo Gaza darbtej u ħriġ minn hemm ħaj. U kien mit-tunnels tal-Ħamas daw li qegħdin jippruvaw jisibu fejn qed għax tunnels qegħdin iżhom spagetti taħt l-art. U jien nixxi nidħol fit-tunnels. U lajt xebba papali man tal-Ħamas neżżaw njarwin tafgħu li mexin gammaras jattaw ħammut. Dik waħda minnhom. Ġo Sirja bqajt diħel. Ma ritratti, mhux ritrattajek. Ġo Sirja bqajt diħel full front line kemm niflaħ sakemm inkun close biżej biex naqbad nieħu l-battalja għaddejja u lajt ġo Sidri. Kont bil-vest. Il-vest, ovvjament il-vest jieħu daqqa u ksirt il-kustilji u kol slip disc għax daqqa tiħu. Għax il-bullet tidħol a good 2-3 inches u terġa' toħroġ. Imma rebound ġismek jieħdu. Il-punch tieħdu. Dik il-rebound toħodha ġo nofs qalbek inti xorta mejjed. Inti sin ħatta fin-nofs eżatt. Imma kont laki insomma. U biżubili oħra ma nsemmu dak it-tnejn biex ma bqax għaddej. Alright, ġifieri kienu xefer hekk. F'dawk il-każ. Is-sitwazzjonijiet. Ma motor taħrab kieku. 100% Afrika Twin. Afrika Twin. Istja kelli feeling. Jena l-ongra mhux għax inbajest, jiena qatt ma kelli Honda f'ħajti, dak il-ewwel wieħed qabel dejjem Harley, qatt għandi l-Harleys. Ta' jeddem kelli GS's, blood doċ u scooters kem tri. KJ kontra tal-Harley. U KTM, kollox do. Imma da, għandi moturi li għandi 6 snin. Temmen? Isek tejda il-dak, li ma nemminx. Għat ma kelli moturi li għandi minn 3-6 xhur. Issa, inti marġ għandek motor għal 5 snin, 6 snin. Li da, għat ma għamant mechanic fight. Kif jistajku? Vodri jena, kull 5,000 km n-neħħi żejt n-disfa ġdijt u biddew il-filter. U nibqa' għaddej. Da l-motur għat ma marret mekkanik. Vodri, kieku għandi post fejn għandi bżonn naħrab bih u naf dal-motur żgur mhux se jagħmilli xi trabil jew. Mhux hekk similek fuck-ups. Taf moħħok mistrieħ. Stop. Afrika Twin. 100%. Tonnet jew biex jibqa' mhux għax il-GS mhux tajjeb ukoll ta' vodiri, imma l-electronics tal-GS mal-Afrika Twin jiena li ma nqabbilhomx. Waħda problemi sensors, madhom fil-Afrika Twin għaddejt minn ġo fih il-masal handlebar di mhux se noħroġ minn hawn. Żgur. Ħriġt innaħal bqajt għaddej id-dara sekk. Isu ma ġara xejn. Dak ma joqsu snorkel submarin. Mela dik. Afrika Twin. Afrika Twin. Esma, jrid ikollok tajjes ukoll. Biex darbet let l-Rene, dak għandek tajjer quddiem biss. Ħadit wara ħadit. Realtà hawnhekk kalparijiet, turu bisma' għażin tila Ruma bil-mutur għada
Taħseb li għoraj dat-tajja u danger. U kienu sejibna għawru. U kellu raġuna xin l-istesset. Sellimni minn hawnhekk, degwa għalli l-qasta salem. Ni mhux hekk ovvja. Wasalt kollha xi 240 mal-għin għax irid nasal f'ġurnata u nżeb ġurnata. Dak it-tajjel. Dak it-tajjel. Importanti, ju. Wasalt ġejt lura għaddew 6 xhur oħra ndur bih Malta, ma tbiddilnihom. Ħadilhom it-tajjels. Il-bullet fil-vest kienet iktar safe. Ma għamel dak it-tajjel. X'ditta kien it-tajjel. Għandek idea? Iwa, kien dak ix-xepirenti. Il-mitas. Dak kien il-mitas. Però sibtu tajjeb għall-offroad, mhux tajjeb ħafna fit-triq u jittikel malaj ħafna. Għax soft compound. Soft ma fi xita disaster saqlib tal-Pirelli u Tajbin. din joħra għana li tkun għaddej u f'daqqa waħda sib li mxarrab kieku kont per eżempju b'tajjeri u naf li kaxkart. Da isu ma ġara xej fix-xita għaddej normali like Pirelli li għandi fuq Ducati inkredibbli ju. Isma, jiena nemmen, għax jiena kien naħdem, jekk għandu motur, li naf li għandu dawk it-tires, u nħossni sejf, xita, draj, tgħidlix li isma daw aħjar. Jena naf li dawk huma sejf ħampu għalihom jiena. Ma nibdilx. L-istess modell. Le, dik vera. Le. Tajbin. U t-tajjez huma off-road, le? Huma nobbi, ġifieri dual sport. Ma nasib għal-tema somma. Viċin, ġifieri nobs kbar. Ġifieri sija tajjeb. Soltu meta jkollhom daqsxejn ċapet daqsxejn kbar, hekk is-soltu. Iktar road, però l-off-road provajni ukoll jew twildu the job ta' xorta ġifieri. Unħobbu da. Ej, importanti, t-nżommu. Isma, l-aħjar ritratt li taħseb għatħat minn fuq motur. Minn fuq motur, very easy. Namlu chase, dak iż-żmien ta' Madonna. Kien hawn Madonna qiegħda taħlilna l-ħin Malta. Għax imbaras ta' persuna. Sta taraħtu se t-tabatur. Trattat il-Maltin ħafna minna ta' parazz imma insomma. U jena unsuq bil-motur bodi bejt nisbet biex imbagħad nibqaddej għax kien daqsxejn post sensittiv biex taqlax tabel. Bodi kienu portraits ta' Madonna u għajriċi qegħdin deħlin ġo film set u hekk. Kienu tat li dar xi d-dinja mhux ħażin. Anke ma għal storja fuq tibqa' Madonna xi għandu kursità. Daqsik. Għalfej trattatna. L-artisti kollha jitrattaw hekk naħseb. Le, ankun onest jekk jien Kun down to earth. pereżempju il-Brad Pitt ġennintu, minn ġennitlu ħajtu. U din meta Brad Pitt ġie hawnhekk l-ewwel darba ma' mara oħra u ma' l-istess ristorant ma' mara differenti qabel ġie jikol ġie ristorant l-imdina ma' Jennifer Aniston. U mbagħad ħassar magħha meta kien Malta ħassar magħha mbagħad ġab l-Anġelina jkun fl-istess restaurant. Vodina kif mort hemmhekk sirt naf bil-kuntatti ovvjament u ħadd ritratt tiegħu ħiex mill-istess restaurant. U mbagħad jgħid ħalt hemmhekk u ħadd ritratt tal-firma tiegħu ma' Jennifer Aniston fuq il-guestbook. Daw taqdar imma tkun weġġa kbira li jom imma li taqdar d-dinja. U l-istejja ta' paparazzi jien għandi iktar miljoni ta' gwerer. Mhux hekk. Illum naqqas naqrax ovvjament mux m'għandix ħin, naqas l-interess, illum qed insib il-paċi tiegħu li naqta l-arinċu żabbuġ. Level farmer. Jieħdu ġob part-time farmer, però esperjenzi ta' paparazzi għalija huma affarijiet li għamluni u għalmuni ħafna fil-ħajja. Tinsawx meta tmur għall-gwerra wkoll ikollok ħafna training. Jien wieħed minn ftit li għamilt ħafna military training. Issa kif għamilt dik ħaġa oħra. So, fil-paparazzi tkun taf fejn tistaħba, kif tistaħba, kif għandek timxi, x'għandek iġġor miegħek, fejn m'għandekx smur. Dal-affett kollha jgħinu, allura m'għandekx ċans, ħajsibuni imkien. Per esempio, meta Madonna kienet tifilmi fuq Kamuna, daw għalqu Kamuna totalment għalihom. Intħalt l-erba ta' filgħodu, jet ski, parkejtu ġoħar, u mbagħad minn taħt l-ilma għaddejt u tħalt fis-set. M'għandekx non tħassibni. Bil-pulizija iduru dak iż-żmien bid-dajjes ifittxu fejn, m'għandekx non tħassibni. If I'm trained to hide, Triple 07. Ma neżaġeraw. Imma issa biħ tagħha hija li l-istess talim li tuża fil-ġurnaliżmu, fil-gwerra, mbagħad fil-paparazzi, isek
tannek ħafna fit fil-ħajja. U jkunu utli f'affarijiet oħra. Affarijiet oħra, daqshekk, eżatt. Qabel li fuq għal-neħdu break, isti ma nafx għaddit li ġaġa ma moħħi qed nimmaġna il-Lawrene, istijam, ħallew ħaddej, kif snaħdem mek, qed nimmaġinaħ f'sodda bejnietom ukoll. X'injiet ikun imreni fil-nofs. X'ħalta. Mela, ħanibqa' 5 minuti epaw hemmhekk. Mela, ħankomplu wara naqra break. Tajjeb. Il-Rimer ma nexxilu xikol, jew kif il-Rimer. Għaxten għana maġġel, Tajjeb. Jena li jena laqum, xorta jgħalom taħdak, Mela, kiku jgħed f'dis-situazzjoni, jgħed bil-motor għandek il-kamera miegħek għax jena naf li inti kemm il-darba u niftakrek bl-exciting għerni għek dejjem tiġribieħ ġifier il-motor u kamera fl-istess ħin, kieku għatta għal-kamera u għat jaqa l-Afrika Twin, li missalfa kieku il-kamera u? Għax l-Afrika Twin tiflaħ d-daqqiet. Għandek raġun emmek. Il-kamera li. Għana li kuħħa ġuħra, motor li jaqalek, ikun Afrika Twin per esempio, għandek il-guards. Eżatt. Għalli t-spray għal-guards, tbiddem daqxejn il-grips ta' fej ħabba u għan komplu. U les, kamera taqalek mal-art. 99% tinkiser biċċiet. U jekk ma tinkisers biċċiet, titlef l-alignment, titlef il-calibration bid-daqqa. Armi. So, tispiċċa l-fdiħ tarmi u tneħħi. So, kamera nsalva. Il-kamera salva, għandu raġun, Insomma, ma nafx, eċ nafna. Minn ċandek palissa, ċettu su palissa issa? Ducati għandi, palissa Scrambler. Alright. Dal-kajkin. Man nixaw bħalu palissa, għax kolla telqu. Ma nafx kif. Dak kif taqal il-kamera u jaqal motor fuq. U jgħal bit-tank. Xojtu minn għanna stess, xtajjert ovvjament, u jgħal għal-qalbi palissa. Ma nafx naqbet id-Ducati, Naqbet id-Ducati. Vera, għalissa jgħal iktar l-qalbi. Isma, ma tem kamera li tiswa 500. Kamera bil-lenti b'kollox tiswa 7,000. Muxek. L-lum 7,000 kamera waħda l-Afrikatina bli jisu l-istess prezz. Fimt? Vera. Nafx ġifiri, mux kif mor biex imbiħom, kuħat jaxseb li għedim xej. Mġem bateħe, mek backfires. Ċempluni, dok nislenna f'na Malta, ħasbuħan tal-karawet l-affarijiet. Man somma. L-enti minn dik il-bajda biex ma s-senti zitti. Inti xie juran. Xie 202.8, kuntu xie 200 juran. Il-500. Najdlu il-roblum u daħħalum. Mela, nawna quick fire questions. Tlaqna. Mela, BMW u Harley? Harley. Wija, esma, gosti. Għax Harley, għax mux s-sabbi It's a way of life. It's mux għax Harley tajjeb jew ħażin. Dak iħobbu minn Harley. It's a way of life, it's a style. Bejt mur l-Amerika u tara l-istil tan-nix ta' ġgi. It's a way of life. Jek mur kunċent tal-ACDC. Il-kantant, il-ħin kollu bit-t-shirt, bil-kappell tal-Harley. It's a way of life, bħalla ħafna dit. Anka Ducati hija a way of life. Ducati, it's very, very prominent l-Italja. Malta u kol diħla ħafna ma kienieċ imma diħla. So, imma l-Italja se kiet tissemmi Ducati, se kiet tissemmi Ferrari. It is the Ferrari of motorbikes. But Harley is a bit different. Għax Harley is much more ever globalized brand naħseb jena. Palissa kull mandi 883 ma bil-conversion kit ta' 1.2 full custom. Kellek l-adventure, xismu l-adventure ta' Kelli ma dam 3 tiem għandi vuj. 3 days u 6 days dam għandi. Il-problema jena għat pala Harley entuzjasen ixtieħ biex ikollu l-enduro bike. Mux qed immaqdru motur ħażin, mhuwiex. Imma poġġi fuq l-Afrika Twin, poġġi fuq titħaq. You can't compare. Literalment vedri fl-ewwel 30 ġata nitrabil dal-motur, ma ċuċati, suspension mhux jitla dik il-lokja. Ngħid immara jien għandi motur. U għamil żmien fil-garax fejn kelli il-Harley l-Adventure bike kien sejt Pan America. Kelli l-Afrika Twin u kelli the privilege. Għax huwa privilege għalija li tażel one jew the other. Eżatt. Fimt. U l-mata li biex tgħidlu
Twinnu. Rasek. Dejjem li l-ħor għal-xejjed. 60 ġisidu, ġbart eżatti kemm xtajti għaw. Sometimes I regret it, xortu, meta tara xortu motor sabiħ. Sabiħ dak jieġobni dak il-motor. Għalija Harley mhuwiex enduro bike. Jek tixtri Harley, dik il-bobber feel, dik il-wide wheel, dik il- Huma jippromovu dak l-istil. Market ieħor. Imma the Africa Twin has been in the making for 30-40 years. The GS has been in the making since the 80s. Għandhom prominenza. They changed something. Daħdhom kif ħarġu motor wieħed, l-ewwel wieħed. Qatt ma ħajkun. Mux ħaj kompetu ma. Xorta motor tajjeb, wadri il-ġiri li jiġri kien impressjonanti. Next question. So għan fil-silċ u fil-desert? Il-problema jieħu fil-silċ ma bil-motor fil-desert. Fil-desert. Mela li-provajt. Di ma nafx għal-fejk, tibta The hottest place on earth, Lut Desert. Alright. Niggarantilek li l-unika turist laqt ma waremmek, niggarantilek għax miegħi kelli n-nies armati bil-machine guns rasom, u ġi miegħi the king of Lut Desert. Li kellu 48 tifla u tifla jiġru mad-desert. U kellu Honda CB minn daw l-antiki, literalment marweġ ganċ min jafxram minn fuq. Can I ride your bike, sir? Yes, of course. U għandi ritratt tal-qalbi ħafna, Afghanistan in the background, Pakistan dinnaħa, u jinfnofs l-Iran dal-motur tar-re of Lut Desert. Lut Desert. U t-tizgu għatma smajbi. The hottest place on earth. Estja. Kurra, naf li nitama il-iskrim. Diċu għanda xtaqsam, men. Isma, xie kultant kun t-rilassa. Xinu ġej? Kamera jew birra. Problema, min ma nixrobx. ħadċans. Mela kamera bil-forsu. Memx tamel, memx tamel. Le, provajt. Mela, tiħu ratjatijaw. Jow tejn l-ewel, ma ħanajlek l-għalek tibta. Għax naf li mux Malta bis, ta' ġifieri, fid-dinja, jekk ikun hemm xi ħaġa jkun hemm accident, ħanejdu l hekk. ħafna photographers. Mux photographers biex nisbil-mobile. Imma nafu xin il-bicċa l-lum kollox diki. Pero imma kun onest, taħseb li tfaqqar ritrat l-ewel jew tmurtejn. Dak xans l-ewel nejn u ġejt f'sitwazzjoni tkorru ħafna f'gwerra fej għadda kif fuq bomba u t-naraw mettiġi għal bdiddar fit-tex it-tifli ta' tfal tagħha biċċiet li baqa'. U dak il-ħin dil-għom dejt, ma nafx, kozi jaqbad il-bajt et neċita ruħi jaqbad dal-anzita niftakar bija. Niftakar dal-event, dal-laqlaq fil-fattara. Tara dil-għom et tiġbor it, et tiġbor si, et tiġbor zarbuna u ma tafx jek dik li jiet tifla jek ux tat-tifel, dak it-tip. U titfa kollu ġol-boros u t-tikpi u t-werza, budri jina li kiku dak jibbat il-kamera u etniħu ritratt ta' mara psiqġu idea for a press photo for human suffering. Ija, wow. Imma tiġri ħafna. Jien ma nġdux. U għandek xans, jien għandi ħagħuħra, jien meta mmur gwerra nismejtin ma nġbitx. Jien nismejtin bil-rimit, muġo gwerra miktar nismejtin mill-ħajjien. Literalment, inti qed fuq front line, qed timxi fuq nies, dak bla ras, dak bla jid, dak toqba f'ġon of sidru. X'nagħmel, noqgħod niġbed in-nismejtin? Dan nissir xi ħadd. Jew dak tifel ta' xi ħadd. Budri, tieħu close-up ta' jdejh, forsi, semmek nasalta. Imma l-bija taf kemm noqgħod attent għax naf inkun jien dak is-sitwazzjoni. Naqbel. Ġrat li jiena kont għamilt 10 years il-fotografija tal-President ta' Malta. Imma hemmhekk qed niftakar qed tara. Forsi kellu xar ma nafx. Mhux jisimha fakkar mhux ma' Mal-Iris kont. Eżatt. Kien Konrad. Ilu. U darba kienem, meta kienem papa l-istina u ġara dak l-accident, jien kont fotografer emmek, stazzjonat emmek. U dak il-ħin li ġara l-accident, dik meta kien daħal dik il-Porsche ġonnis, jien kont fuq il-fabriki Fuq is-saqaf tal... Jien fil-fatt emmek kondit law kol fuq is-saqaf tal-hangers. Il-hangers tal-Lufthansa Techniques. Eżatt. Tal-Lufthansa. Tiġbet wajda ngida. U rajna dillu stikorazza b'deħla ġor.
Il-ħaqt jena, kont jgħatek ġviri moħassa, ma t-sejjelek ġviri bladdoċ, u għandi kelli ritratti suħadom, l-orti ma domx għandi xħadom l-orti. N-nis ġviri jolew, ġviri saqqajom sejra l-lem, imma mbagħad inżilna xumbat kena radio saħna, ġanna konna grupp ta' xi 6 photographers, ma se jizbal, u nżilna nejlu, ġviri tlaqna l-kameras, imma ma taf li daru għandina n-nis, moment minnhom ħasbuna li mhux qed tisfruttaw il-moment. Biex nixbu ritratti. Mala. Issa fini ritratti, għas kena kamra mdendla maħna, kamra mdendla. Ma t-mux tużaw. Kont immaħna il-bisna l-ingwanti u nejnu l-nis u namlu l-faxex. Ma meta jinqala xaħġa, in-nis ma jibqawx fimjina rajt xaħġa simili tiġi Malta meta esplużjoni u qatlu persuna u wasalt f'mument fejn il-persuna għada hemm u tara kif persuna li tilfet b'xaħat minn tagħha jew minn tiegħu kif tintilef minn sinsija għas tkun taf x'inhi tajtu mhux hekk, ġifieri isma' tkun f'sitwazzjoni ta' xokk forsi, allura. Inkomplu? L-aħħar waħda. World Zone jew suq Malta. Nasib il-rispondejturi, jien nażel war zone over anything f'ħajti. Ħlif nqattaħin tajjeb mal-familja mal-tfal, verdiri, ovvjament huwa dejjem number one, pero l-iktar post tal-qalbi huwa l-gwerra. Il-għaliex in-nofsni at home. Hija ħaġa vera stramba jiena meta nkun qiegħed hawnhekk qiegħed magħkom anzjuż. Għandi anżjetà ħirġa minn ġew id-nejja, jekk qed insuq anzjuż, jekk qed naħdem qed anzjuż. Jek sejja gwerra qed immut diħreġ it-tojli bl-anżjetà għas naf x'qed nagħmel. U mbagħad nasal il-gwerra u kollox ikkalma. U kollox kwiet. All the noise stops. Dak in-noise kollu li kollok ġo moħħok jiġi u jagħmel hekk. Il-mument nibda nisma' That's it. Naħseb jgħat ma kontra. Naħseb kontra naħdem jien jieku. Għata xansita, jena bat il-ansita. Le, isma, jena kieku naħra naqra taħt, to be honest. Le, fil-bija. Le, to be honest, isma, miex ħaġa ta' kull-jum ta' fint, hemm riski ikbar, għalija, jen ma da kullħat forsi, għax kifet naħseb issa, forsi nkun f'dik is-sitwazzjoni u ngħid It's not that bad. L-istess. Jina, il-problema tiegħi mhux meta nkun ġew gwerra, il-problema tiegħi dejjem wara il-gwerra. Is-side effects tal-gwerra. Dak ġekat qed tieħu medication, dak il-ħin tħossha taħjar imma side effects tagħha ġejjin ġimma tiegħi wara. U side effects tal-gwerra jdumu long term fuq. U tirrealizza forsi ħafna affarijiet li qabel ma kontx għażbis jgħaddu l-għal tagħha li inti dak il-ħin tħossok hero. Miexi fuq in-nies biċċiet ta' nies dak mhux Russu jew dak mhux Ukrain u dak mhux minn Gaza u dak mhux Iżraeljan isek. You're doing your job, you try and focus, tiħu ritratti ta' makabri ta' fid-dinja, għax xejn dinja li hija vera saret. You're doing your job. Imma mbagħad wara. Bl-Ingliż it hits you like a train, li tkun qiegħed waħdek ġo sodda u taqbad tirrifletti, tkun qed tikol burger u kif tara l-burger daqsxejn ħamra. Eżatt. Tiftakar f'siq ta' dak. Kif tisma' xi ħadd jaqta' bis-sega ġo ħanut jew ġo workshop. Tiftakar tabib qed jaqla sega live ġo b'ambulanza ħna mixin. Kif ix-xom mill-laħam qed jinħaraq ġo restorant. Inti moħħok imur qed inxomm l-laħam ta' persuna qed jinħaraq. La mhix sabiħa, ħaneqilbu l-page. Mela, ħanifqu ġiex minuti oħra. Tajjeb, għax id-direttur tiedina il-batri id-dluha, pomana. Mela ġena ħanna mill-break, issa għabdu naqqa ritratti ma' Rene, naqqa ritratti fil-qosor, Rene. U biex ikun fl-ambjent tiegħu. Mela, Rene, l-ewwel ritratt li għandna dak il-ħarli 12 naħseb, 12. Huwa l-AT3 converted għal 1200 u għal-ħarli li għandi bħalissa, għal-livelli qiegħed għal-beħ vera, ma għalija wieħed mill-iktar ħarlis funky u cool qatt ma kelli f'ħajti. All right. Isma' straight pipes qed nara. Springer quddiem dak ma jkunx hekk. Ġej, it's a cool bike. Tajjeb, għalkom li forsi. Ma naqkom mexin fil-kas. ċanu mux għadċej. L-ritratt.
Dan ir-ritratt huwa fil-Cold Desert. Cold Desert xi fisser, mela l-unika desert fid-dinja li huwa fil-muntanji. All right. Mela dan huwa l-post huwa bejn il-Pakistan u l-Afganistan, imdawwar bis-silġ, u din għandek ir-ramel. All right. Imma mdawwar bil-muntanji tas-silġ. All right. Imma fil-nofs huwa Però hemm xi naqra vegetation jew xorta xejn. Zero Għandek ramel kullum kien bid-dunes b'kollox, kif jispiċċaw id-dunes jibdu muntanjol, l-iktar muntanjol tal-Pakistan, 7,000 metru. Eddin nitkellmu All right. qarbu kważi l-Everest. L-Everest, Huge mountain, 6,700 meters. U dan huwa mutur ta' xi ħadd hemmhekk u qatt tindur daqsxejn bih. Daqsik. Tajb. Tajlix muturux qas niftakar. Ma tidella ħadd naqra baż bih hekk. Xek, daw qegħdin naraw ħarli u hawnhekk naħseb Insejt li kellek. insejt li kellu il-mutur batturkom dan għal mutur ieħor li kien damandi ftit ġranet biss. Tjatini, ftit ġranet ma ftit Mutur sabiħ ħafna ftit ġranet għax ġiżidu. Dan xtrajtu għalija. All right. Fil-ta' partattu ma' karozza u rittu għalija. U għala jumej ġiżidu darridu biħuli. Taf xinti? Ma jkunx xaqqa. Ma tom xaqqa, bekk ġvini. Le, ta' rari, ta' L-Afrika twin bi. twin, u għeldijat ma' qalbi. Dak twin bi. Da semmejnieh. Da semmejni dan għamutu li xtrajtu, dal-axħar ma tanx damanda laqqas, so skip. Għana, sekk ukoll istija rajt. Però ritratta wara naħseb jgħadbih, u xejn. Le, dan Li jew ieħor. jixbu. Jixbu. Dan huwa mutur li kelli xi 10 years ago u literalment ġennata għaxin għalija ma tagħmilx tur ta' sqallija b'dak it-tip ta' mutur. Xin il-problema? Mhux it-triq. Il-mutur Jekk toħroġ barra triq naħseb jien. aħna użajna t-toroq l-iktar ta' ma li kien mie kien meta enduro bike. All right. U li qed nara ħiddur il-kantunieri isu chilled, relaxed. U dat it-toħoda ħafna U iktar. jiena ħin kollu mit-tedi waqqa first, minn first literalment imbatti. It's tiring. It's tiring, eżatt. Fimt, u jiena wasalt il-lokanda literalment iswadda minn fuq it-trucks spallejja minn iflaħom x'issa jiena nsuq moturi. Għaxin neġbih minn fuq flaġija. Hekk eżatt il-motor. U da, ħelibni. Istja. U liħu isu ħassa, ma partatni jom ftit. Għatlu l-għax differenza. Mhux tara differenza. Motor għal-motorways naħseb huwa. Dan fuq il-motor, bidek taqbad issa eżagġerazzjoni 240. U daqsek wieqpa. Għaddek għaddej, Sofan. daħħal il-cruise control. Eżatt. Sofan. Sofan. Tisma l-mużika, għaddek qed tisma l-mużika għaddej 240. Ma sem. Ma sem, ma tix tużax għat-toroq sqallin. Dawk l-istess. Li għandu pjaċir fihom aħna. Kull country li ħaddu ħad kaxka l-exhaust, ma ħad titgħaddu iktar bil-mod, inkollhom. Sorry, il-warrani diħu ħiex ħad gref. Eżatt. Beautiful bike, but not for the. Mhux għasallija. Dara, Yes. huwa l-ewwel enduro, nista' l-ewwel isu enduro bike li xtajt. Adventure bike, adventure. Adventure bike, skuża dik il-kelma. Għaxen dur naqra. U għawrit jiċċek jekk hux reliable jew le, jekk jaqla daqta triq. Il-trattu huwa kollu kemm tort ta' Gordon minn hawnhekk insellu t-tort tiegħu. U għandu Għax qatt marret adventure jew enduro bike f'ħajti, jiena kont komdu bit-300 għax-xogħol. Alright. U ġibt hawnhekk it-300 xtajtu daqqa ta' Kristus soltu u lajna kull mem qed nirranġawh u għatlu da Gord. Għalli da sekki, għatattu kemm it-tieni għal tiegħi. U qassowejtu l-mutur, Kif kien? ħadda u però dan il-mutur hija għandu l-emozzjonijiet kbar ħafna. That's my COVID bike. Ma jiena waqt il-COVID jiena ma kellix xogħol. Alright. Depression kbir, ħan iġġennen pagamenti xejn. Eżatt. Kont nitlob dal-mutur, kelli ħabib tiegħi sqalija, hemmhekk ġiet innamra biex nixtiew ngħix hemmhekk. Eżatt tajjeb. Kont inħalli dan il-mutur hemmhekk, kull nhar ta' ġimgħa nitla' sqalija u kull nhar ta' tlieta ninżel lura. U għamilt kważi sena u nofs tal-COVID indus sqalija. Dak il-motur. Allura eżatt. Allura dak għalija huwa sentimental, dak Hekk. din it-train track hija biss 5 minuti minn fejn noqgħod illum il-ġurnata ġo sqalija jien. Alright. U kull darba ngħaddi minn hemm niftakar f'dak il-mument f'dak il-mutur. U f'dak il-moment ikra ngħidu ġej. Isma' kull dan iħodu bġejt. Mina l-lum kważi nitlob li COVID jieġa xi kultant, għax kemm sħittu, kemm għamilna. Sewa. Xi kultant huwa reset. We thought li COVID ħatkun reset. Eżatt. Ma kienx ġejna fa kien għamil li Eżatt. Għanna xsibna ħeddu nieħdu ħsieb iktar id-dinja, Eżatt. forsi nħobbu iktar xuxin, iktar rispett, lej xuxin. Ġejna kontra. Kulħadd sar aħdar. Vera. Skużawni, ma Sawa ma realtà. Mela, dan ritratt. Dik għal u ritratt il-post tiegħi fuq Facebook kien
biex niprofa ngħid li ġenituri kollha li hawn biex ma jibqgħux isuqu karozza weħedhom. Kulħadd imwaħħal fit-traffiku jidaw. U realtà taf x'inhi? Kulħadd jeqred. But you are the problem. Eżatt. Ikolli parents argumentaw mija jgħidu li ma ħawas tifel l-iskola bil-mutur. Mela żabbab. Mela. Bir-rispett nagħmlu. Maħna hekk nagħmlu. Għamil żmien. Hemm livell ta' attenzjoni iktar. M'għandekx għalfejn tirriskja ta' simpli. Toqgħod attent. Però suq bil-mutur mhix ħaġa tajba mhijiex. Bil-mod. Inti meta tissuq bil-mod forsi kull biker jafa u qed jaqbżuk il-karozzi. Tpoġġi lilek Mal-flow, dik dejjem. Sejna ninkazza. Għax nara pereżempju l-istess nies kuljum imwaħlin fl-istess triq, fl-istess ħin. Karozza 5-seater, persuna waħda ġofiha. Mela inti stajt poġġej sormok fuq mutur u floħqhom fis-sitta ta' filgħodu, fit-8. Mela, xiex. Xi tiżommok lura? Ħanajlek jgħiduli għax danger. U r-realtà hija ħanajlek jiena mala għax il-bieħ qatt nagħmel daqsxejn studju ta' mala jekk. Kemm mietu nisbu l-mutur f'sena Malta? Mietu tlieta? Vera, mietu tlieta? Ma nafx, ma m'għandix ma. F'sena mietu 2-3 jgħidu mietu 5. Veritiera kollha kemm hi. Iċ-ċans li ġirilek, hemmhekk qiegħed. Kemm mietu nies bil-cancer? Kemm mietu nies heart attacks? Kemm mietu nies high blood pressure, bit-sokkor? Mela. Bodri, b'heart attack biss, qegħdin nies. Issa kemm hawn nies li high blood pressure antalla, bin-nervi xi moħħal fit-traffiku, stress u depression. Bodri inti qed tgħid li kornu kuntent, skużani, nista' nuża din il-kelma fuq il-protesta. Li moħħal ġo traffiku. Qed teqret is-saħħa tiegħek stess, qed tivvelena biex qiegħed hemmhekk tidaj. Aqbad muturi anke ċilindu tal-gas bil-mutur imur nixtri guys. L-istess. Ismaħni fuq dak huwa l-pick-up truck tiegħi xorta. Mhux fit-traffiku. Jiena kemm daw ħafna. Ma nafx ħafna. Jiena tifel l-iskola għandi tifel ta' ten. Kif jista' jkun jien waslu bil-karozza l-iskola ma sal ix-xogħol. Għandek kriti għax kemm girl għandek ta' żmien mhux xkola waħda u ieħor mhux xkola l-oħra. Għalhekk kemm jaqbillek bil-mutur, imma kif imur bil-karozza ħawassal ġiex postijiet. Mhux hekk? Nitlaq bil-mutur l-imġar. Nieħu tifla, l-imġar, imur lura l-mosta, niġbor liħor, waslu r-rabat, u niġa nasal id-dar, da kollu miltu f'25 minutes. Imma korza nsija, aswaħda. Laqas waħda. Imma be part of the solution, guys, mux. Kejdu l-tifla tiegħi, ħamorru bil-karozza. Dik tiġġennen, Jiena żgħar. Skont kif tkun imrobbi wkoll. Ngħidlu mmorru bl-scooter, jew bil-Ducati. Bil-Ducati. Imma, jien ma nafx, imma dik, jiena s-soluzzjoni, kemm flyovers, is-soluzzjoni l-motur. Insa, ximkien ħasseb għafem. Palissa għedin f'kampanja elettorali, qarbu l-elezzjoni, kulħadd iwijat. Il-problema ta' traffiku, ħadd ma jisur. Mhux hekk ma nistgħu. Ejja nkun onesti. Jekk inti tittoqgħod relaxed kemm jista' jkun. Relaxed ġinvetit koma xorta bil-white plates li hawn bejjem, skużani. Fl-ġim minn kullu. Anyway, dika xorta bil-motur inti taf li qomt. Għandek ħin, m'għandekx għaġla. Qiegħed il-belt. Daqshekk. Ipparkjajt, għonek id naraw ritratti jgħod tiegħi bl-Afrika. Taf issa, jiena tfajtom, però issa t-ninnota. Jiet fuq xi basta. Imdaħħal ġo basta, mux imdaħħal ġo fih. Ġo fih, ġo basta. Ija ta' astra mandra. Mux għan iżżom jaħħaf, mux jt jgħamil xie sinjal ma nafx għalfejn dak il-sinjal. Issa t-nirrealizza kollox. Ma konċ naflu fuq basta. Daka f'nofs teach, bodina teach, rain or shine. Xorta għamur bil-motor. Xorta bil-motor. La rusa frankazzatejn overtime. Mala, da' se. Għaxina ma tlaqx bid-darsija qabel. Da' se. Ma ċi mur nipparkja fi ħan nitfaq. Jina bil-motor tlaqt il-minutes qabel bodiri. Pero sir tasra, tibdila dejjem ikollu miegħi, biex kemm wasalt is-sala ġejt maħtal għal sitta taħt l-talament tasra, wasalt biddilt complete teach bike all the way. Mela. Pero dik waħda mill-kien ukoll l-istressi nerġa' nieqafek. Għax jien kont imur bil-korazza teach u biex nisalmi knisja. Sas-sala. Panik sir u mbagħad kelli nimpjega persuna oħra miegħi biex nibata qabel. Jiena biex nibata l-aħħar. Spiċċa ħażin, le. U lilu nibata qabel biex żgur ikolli moħħi misteħli hemm xi ħadd hemmhekk.
Ġviri, dik tajba. Dele, tkun parti mis-soluzzjoni. Dar il-trattu u tat-tajers, taf? Li però mixefaw. Tajjeb. Mixef, madux Dar għasta. il-tarissa u fejjien ġew tal-Parisi u ta'kom. Jek nasal xogħol dawk it-tajers Ruma. Imma l-parik kien tajjeb Mux tajba xa ma sitxur waħda. Parik kien tajjeb isma, fa kien ibdlu. Wasanna Ruma u li Eżatt. għaw bikers Malta għaw kem treat u nitbella ħin kem iktar intaqa ma' nis laqas nkun nafu l-bikers Mhux hekk, u mhux hekk. l-bellizza tagħhom li jixtru motor biss biex jisifru dur Europa bieħ. Well done guys, dik hija Isma, għaw nis dedikati, ta' incredibly guys. Wadri, biex tikkompara. Le. U l-pieċir li tik motur barra minn Malta. Jien għandi kemm ġebil kolozza. Misqallija u mort li tal mort għalli mal familja. li dik perikolu, uża il-motor dal-mora. Nafi il-mara u t-tifej. Kol motur. Mort Island, man. It's a destination oħra. Il-pieċi. U mort bejt għandi. Kombinazzjoni il-GPS għaddini xieqas SSS bil-kolozza. Mux pieċir xej bil-kolozza għaddini. Mux ovvja. Il-mara għaxi Mela. Għaslu vinsi għaf għatli mupi. Għattirdi għatli mħadu bieġer bil-motor. Għatli mela mux bħali għara sejli. Kikul kollok li rmijek, jisek di exhaust system. Laqlek muħu l-imkien. U waħdar u koll. Mela. Kemmu differenti. Karozza, insa. Kemmu differenti. Jek ma nsuq xien. Esperienza differenti. L-darba f'ħajti dis-sena ħammu kien għandi concerts for fighters u skankananzi u għandu dal-pajis kollu. U flok krejt karozza l-darba f'ħajti krejt mutu għad mabilta. U krejt Afrika Twin. It-tnejn rajtom jien. Ah? It-tnejn rajtom l-skank fighters. Rajtom qabel, imma d-darba there's a meaning. Sta xieħu naqra tajjeb. Mill-axħar li rajtom jien, ma insomma. Esperienza differenti, flok krejt karozza. Tajjeb. Kompli kurra. Issa, fimni, di ħansaqsijin mux ħajkollu wahda ta' ġifiri. Dik il-problema. Għalek, xie ċoċata li għamilt bil-motur. Nafu għamilt. Dak nistaw nsemmu, jew dak nistaw nġi pressa l-qorti. Isma, isma, Jista' jkun. biex nżommu, isma, kellna l-branding ġew il-polizija wara. Insomma, inti naħseb bħal gess kollha li kellna. Bla licenzja suq żgur motur. Le. Le. Illa. Istja. Nejken, Kisser il-mold. Ta' qabel. Ija, għax dik ġabbet il-licenzja, ma natru Problema, guys, li nimxi kem, mux għetnajdek ma naqbis speed limit, per eżempju, għax speed limit ta' Malta u tfal. So, kun bis-sekin ġaqbis speed limit, ma insomma, dik ħagħuħra. Jina nimxi dejjem għalli, ġifati, u dejjem nirrekomanda xaħat, jek ħagġib il-motur. Jgħidli, ħan iprofa nagħmel xarejbi, mbagħad nġib il-liċenzja, ngħidlu taħdimxek. Għax jekk m'għandekx liċenzja m'għandekx insurance, u jekk tweġġar xi ħadd u ħajfittxuk għandek l-insurance tikkaverjak, jekk m'għandek liċenzja you're on your own. Ta' sekk, dik vera. Wadiri, żballi għamilta u ċuċati, waħda ta' maraj ħelwa, ftit snin ilu, mhux daqshekk il-bot, imma daqqa xejn żmien. Għaddej bl-Afrika, insomma, sa naf kemm ilu għandi bordiri 5-6 years, u indem l-Afrika dejjem rieħ. Fejn nista' ngħaddi. U nara mutu ta' trafik warajja. U għat ħannaqqas naqra, ma bqaj xorta kont over the speed, ma bqaj ta' dejjem nżur bej karozzi u ta' dejjem ġej. Il-mawxa l-alla jena. Stew inta parisit ninjoraħ, bqaj ta' dejjem normali, u la kont qed insuq salvaġġ, bqajt insuq salvaġġ. Ħalli mhux dak rani u naqqas issa. Eżatt. Bqajt insuq kif kont qed insuq. U f'kemm ngħidlek xa l-sirena. Jiena fast il-gass. Ukoll. Jien kellu suspett li mhux veri jimxi mal-liġi. Ma mettix. Fast il-gass ha raġuni. Kont qed ma ġem karozza u lek xa l-sirena. Ma jiena fast il-gass. Ħanaqbis dik karozza. Ħaniġi qudiemi biex jgħaddi. Mhux hekk? Imma kontx taf xa l-sirena lija. Għamil li jekk kara. U ġejt ma ġembi hekk u ma waqafniex imma walla l-vajzer. Għalli kem jiġġi kem musa biħda l-Afrika Twin City. Għalli għandu wieħed, għalli ma mux disiti, għalli dan bejt nindun, inti disitix bejt narak mux bid-delegerijiet. Għalli kim s-sibot, l-aħjar ħagġa fħajt, iġbin. Għalli kun imbirek suq bil-mod. Mux għal-s-sarena għamilli, mux sarena għamilli. Kemm misabiħa Malta, F'dak il-kasif. Kemm
tal-moturi, pulizija, transport Malta. Dilettanti. Li huma dilettanti Dilettanti vera. Li għalqu għajnejhom, ma japprezzaw. Japprezzaw. U meta jaraw xi ħadd qed isuq, iżhom jindunaw li dan jaf isuq, mhux qed jitkessaħ u tara fuq banki. Aħna għandna ħafna klijenti tat-transport Malta tal-pulizija u tal-moturi. Ġifieri nafa xiġu għaw jixxu affarijiet tal-moturi tagħhom li huma dilettanti, mhux ġast. Jibidilna jifmuna iktar. Mux hekk. Kif għadna qabel il-ħarli, it's a way of life. Eżatt, jibidilna jifmuna iktar. Mela. Diħa jirrispondija. Wara dak kollu li l-intqajt mija u d-dokumentajt ritratti moturi dort id-dinja, x'inhi taħseb l-iktar ħaġa illum il-ġurnata importanti fil-ħajja? Il-paċi. X'dik hija xi ħaġa importanti. Il-paċi. Importanti mhux Il-paċi li kif ġejna aħna ġo pajjiżna tħobbu tobagħda Malta isa l-paċi tlifnija. U biex issib il-paċi u ssib post tal-paċi diffiċli ħafna. U l-inner peace, kemmu diffiċli li ssib l-inner peace, kemmu diffiċli li ssib ħbieb ġenwini, kemmu diffiċli li ssib klijenti ġenwini. U klijenti ħbieb kollox għandhom xaqsmu mal-paċi. Tittaħdem fil-paċi, tikollok ħbieb li tkun fil-paċi, allura dik il-kelma waħdejja, il-paċi. Għax naf illum il-ġurnat isma kolla gas down, kullħat jinjora l-ħattijħor. Semmu sqallija, semmu xaħna ma nejxu xemm ħana traw holiday bis. Taħna jisibu ċerċu, xalajn nitela. Isma, dik hemm differenza. Paċi u nis iktar easy going, kif ħana Laid back. Pero, nisma, panejda kollox. Nalabra fuq sqallija sa nagħmel sija għaddejna fil-Madrasija, però hemm ġiex affarijiet totalment opposti minn xulxin. Mela, Malta għandna ekonomija b'saħħitha minn ixħiex għall-gvern. Ma jistax kollok kollox. Malta għandna ekonomija b'saħħitha, flus għandna mhux qed ngħidlek kulħadd miljonarju, ma min jaqla lira u jitfa' rasu u jagħmel opportunità jista' jaqla ri. Għandna liġijiet tat-taxxi li huma għalija reasonable, jekk teħel id-dipartimenti jgħinuk, dak li ġo semmejt li ġo sqallija ma jeżistix. Malta x'm'għandniex. M'għandniex il-paċi, m'għandniex it-tranquillità kulħadd splodu. Mullura sqallija u għamil l-inverted kollox dak li kif fatt. Ġo sqallija hemm il-paċi, hemm il-kwiet, kollox relaxed, biex tixtri dar biex xejn b'6,000 tixtri villa relax, żgħira, b'4,000 jew tixtri garaġġ. Tajjeb, hemm dik. Imma aktar minn hekk, xemm flus memx, ekonomija memx, xogħol memx. Bod inti fil-ħajja tittażel balance. Eżatt. Malta tibqa' il-cash cow tagħna, għandna fejn naqlaw lira tajba fejn naħdu. U sqallija min irid jgħix hemmhekk jista' jekk inti ħadd bilanċjom. It's perfect, m'għandax irid toqgħod sejjer. It's perfect. Imma l-bilanċ tal-ħajja hija dik. U sqallija ma tistax ittik dawk it-tnejn li huma m'għandek xans. U Malta laqqas, ġifieri fis-sens eżatt tissib bilanċ. Għana nistiħu ma tamorru hemm. Ma tarax tower cranes, ma tarax traffic, fitli. Mhux hekk, eżatt. Għedna ma taraħat, ġifieri tajt. F'xieta traffic hemm min xi kultant naħu klassi fuqha. Għax kulħadd mar Londra, kulħadd mar Pariġi, it-traffiku li hemm Londra u Pariġi 20,000 darba minn Malta. Mela, Anke Ruma. Imma Ruma, Londra, Pariġi għandhom options oħrajn, għandhom train, għandhom tram, għandhom. Fimt? Aħna il-problema li għandna żgħar, allura jekk għandna traffiku tinħass. Għalija m'hemmx traffiku, imma jtmu Katania ħadd fit-traffiku. Sa Katania qiegħdu ġus għalija. Podri, imma għax il-post huwa mid-darba kbar minn Malta, kollox inħass. Daqshekk inqas bil-forsi hemm spread iktar. Hemm spread, eżatt. Jiena ġimonat lejk Palermo, kont għan ġenner biex il-ħabkafs tal-kiri, miskina ħafna. Kajrana misqalli. Jibatu għalik. Il-ħadċakun tomlu, kullħat fil-nofs, ma nabibu. Palermo. Bejt, nibda salvaġismu. Salvaġismu. Għodri jem sqallija u msqallija. Isma da bħal kollox. Bħal kollox. Bat minn hemm għandek Malta u għandek Malta oħra. Skont ċed tagħmel, skont ma' min qiegħed. Skont fejn qiegħed. Eżatt. Xi miskurra? Naqblu naqal sponsors.
Nabdu għal-sponsor. Għax dar raġel isma jibda jisillu naqalħin. Ġisajt imur. Għandu l-hum trib da xorta. Bil-motor. Bil-motor, ma misajdu. Bil-motor. Walla bil-motor, mandux problemi lejja. U bl-Afrika Twitch. L-Afrika Ija, vera. Sponsor, ma Taf xittabdaħ, daraħ daħlu għeba sponsors fuq moturi ditti uħarajnek, kara. U f'daqqa għadet il-bit ħajru uħarajnek, kara, kellimu l-Gordon, għara. Incredibli. Għaxċaħat għalli mux maħantik dal-bajk eletrik, dur biħ, tuħu ritratti għek. Għara kif tmur biħ, batteri una bajk għalija, problema kbira. Jien kollu ħanim l-allo, 8% batteri, kif għana Isma, it's good, it's convenient, but it's not you need to plan ahead. Ma jisom, xikultant u jħet itik mutur, ma tliħu jitni bdejt ħajja, isma, niprofaw xaħġa differenti. U tiskanta, tiprofa xaħġa li jisem maġbitekx, u tiftaħ toro oħra fil-ħajja. Imma elettriku moturi ma jgħamilx. Għad-fadal kif taqbattejt improvement, u inti tinsiex teknoloġija toħroġ, u toħroġ improved fuq karozza l-ewel, Umbad, they shift on bikes, dejjem hekk. Naħseb xorta jiena motur, ma nafx, Jiena rrid inħoss il-magna, nejsa qajja, rrid vibration, rrid nisma' l-magna taħdem. Il-gax ma nafx modu, jaħdem dak il-electric bike landi, slow fucking slow, għax kien għadu minn tal-bidu. Ma jisimawx tiġi mal-kolozza, probablement t-prova taqbiż m'għandekx. Mutur bili jisimak u jersaq mill-ewwel. M'għandekx ċans biżax m'għandekx power biżejjed, tirġi tħol lura. Wasal żmien tal-barbecue. Jara 100. 103 krom desperaw jaraħħom pal-electric scooter. Ġifieri ekwivalenti ta' 1 to 5. Saħtu ħafna, ekwivalent ta' 1 to 5. Imma, suppost on the book jitik 80-100 kilometers. On the book. Iktar minn 40 ma namiex. Mela. Għaskon kif il-suq, ma jgħu għod jinsuq relax. Dik eco mode. Li ħatmu jibża. Għax tisaxħa eco mode. Għax kon perikolus. Għazib laqqas jitlam il-figura. Għas jitlam il-figura sa' ċirkew. Pestra. Nafsibx tijaj. Le, jgħu xtrajtu kun ħanu zaħas għallija. Mux ħantallaw. Biex jummur minn villaċċa li u għanet ħanas allura. Uġek, mela. U għadhom s-għalli kun sajli kan. Charging, insa, ma t-esistix. Insa, ħalli għalli mutur bil-plakka t-tħol jasma ħan iċċarġi 10 minutes. Pero il-teknoloġija edha jem tajba. Imma baqala ħafna fejn. Rajta moturi ta' vodiri tajbin ħafna, imma għas dik il-ħagġa titfadaq xej 5-6 euros petrol ta' meġġa komplet. U għak ġimma d-dilbi kum dita u l-għajs. Jena seb ma ta' sens. Xidarba naslu li ta' sens forsi. Le, xidarba naslu. Jena ma naħsibx tu għal-future electric, laqqas ta' hydrogen? Jew hydrogen, jew ma naħsibx iktar huwa iktar kienet tattika ta' ċiniżi naħseb. L-elettric, miex il-future, jek naħseb jien, miex iktar biex ċiniżi. Issa naw xieġri l-qoddim. Kollox taħt idejhom. Issa naw xieġri l-qoddim. Ma nafu. Trump jgħid ejja ħaninkwenaw. Insa. Insa batteries, insa cleaner, ejja ħaninkwenaw. Għax dik il-biċċa hija gimmick, ma taħdimx. Naħseb jien, hija bħalma kienet tal-COVID, hija gimmick, hija Jien naħseb li l-Europa qabdet f'nassa tal-green u better than, we have to be better than everyone. Mbagħad jinterealizza li l-ekonomija tal-Europa mhux kissirnija għawġnija ta' taħt fuq biex biddinna l-plans tagħna kollha into electric car vehicles. Imbagħad bej jindunaw that the electric cars coming from China are cheaper. X'għamilna? Imponejna taxxi enormi fuq it-taxxi fuq il-karozzi ġejjin miċ-Ċina. Inti qed tgħidilhom in-nies Go electric, go electric. L-istess ħin. Bil-research u development kollha li sar fallaw il-kumpaniji tal-karozzi kważi kollha, Volkswagen kif nafu qegħdin xifer, sejqat problemi, skola. Ġara, kulħadd beda importa miċ-Ċina, l-Ewropa mbasta qalet green energy, impon it-taxxa fenomenali on Chinese electric cars, ma mhux vera ħabbar l-enerġija. U realtà hija aħna bdejna nippruvaw aħna bħal-Ewropa ma narmux ħafna plastik, ma ninkwinawx, imma kulħadd ta' madwarna. Qed jagħmel bil-madwarju tagħna. U l-ekonomija tiegħu għax baqa' dej bil-heavy fuels u bil-plastik, baqa' tira. U l-ekonomija tagħna għax ħadna dik id-daqqa biex nippruvaw nkunu healthier than kelma, whatever. Greener than everyone li xorta hija tajba jgħidu realtà hija. Imma tittimxi mad-dinja. Jew id-dinja kollha. Jew xejn. Tmur l-Indja. Plastik minn ħut.
ġo pajjiżi narahom bajnejja, l-iskart iwadbuh fil-baħar. Eżatt. U aħna tmur supermarket li biex jitik basket, jekk ikollu l-handles ġo fihom. Mela. Għaj ċarġi. Mela. U għajna l-daw il-bullshit, skużawni. U fil-realtà. Bullshit. Għax jekk jien dik il-biċċa plastik jien responsabbli riċiklajta. Ma Merux, ħallhom ħriġ ħafna mis-suġġett. Ma jinċebli kollu jafu. Rajti kummentari fuq it-tonna. Fuq Netflix. Il-bullshit u l-korruzzjoni li hemm fuq it-ton, fuq is-sajt tat-ton mhux Malta ovvjament. Barra Malta. Li xituna jgħidlek li di maqbuda, bla bla u plastik. Kienet dak it-tip ta' kollu bullshit. tiswa miljon ton tiswa miljon. Il-korruzzjoni li hemm, il-mafja li hemm fit-ton, kbira, li tajt, ħana nbosta għalla l-basket nħalsu 10 cents biex ma femdi ġifiri, kollu. Isma' hemm kif għalene. Min se tagħmel xejn ħażin billi riċiklajt xi ħaġa, provajt tagħmel xi ħaġa tajba, però hemm ħafna u mbagħad madwar. ħaġa favur il-battery għax mhux kollox negattiv. The battery car, the battery bike works. Cities. Dik inti tgħid ġenofs Milan, ġenofs Ruma. U tmur AB, pup, tim tiċċa. Iva, qed titfajn as exhaust fis-city, you're green, vera xorta. Noise pollution. Inti kollok l-infrastruttura li Bodri, anka karozzi daw karozzi zaħdin juħorġu. Il-microcars. Il-microcars, inti mutħal kafe bija maħħax parking taħat, karozza zaħra ma minn kwinajċ. Bodri, in certain situations it works. Pero tipprovax timponi that situation fuq l-ħajja ta' kuljum. Inti eżempju li aħna l-Ewropa kollha qalu issa qatawa għax qalu l-impossibbli sa 2030 per eżempju, idu nifqu l-battery cars kollha fl-Ewropa. Imma il-fuel. ħawafqu il-fuel cars, skużawni. Pero trailers kollha petrol baqgħu, pero dajjes fil-baħar li qasmu l-containers mill-pajjiż għal pajjiż xorta diesel baqgħu, minn inti bdejt miż-żgħir. Mela min ħajbati, il-familja żgħir tibidel karozza taħallas iktar bla bla bla. Meta fil-baħar hemm l-ikbar vapuri bid-diesel, il-karozzi bil-battery tal-ftit, u mbagħad għandek it-trailers tilgħinu niżlin. Who's the biggest polluter? The family car from A to B? L-ikbar vetturi. Rġna minn suġġett ta' guys. Imma kollox il-link ma' xulxin. Inti ma kellekx tgħidilna fuq l-sponsors. Għandu raġun. Xi episodi ilu. Bella, nirringrazzjaw il-Gordon's Moto Center tajjeb li ospitana fil-premises hawnhekk. Sewwa. Nirringrazzjaw is-Signware li hemm is-sign wara reni bisu raġġiera wara l-ħadd. Eżatt, jgħid Pulit, tajjeb. Homemade Malta li jagħmlilna tajtna qalu Relix ħan ippuxjak issa li jagħmlilna naqra 3D printing, keychains. Naqra coasters tajjeb. Mela, Sign Factory, għankompli għaddejjem. Sign Factory li hu paċenzja bil-pukkanik, tajjeb, nsemmu gdejjem, jamlenna maggiet, stickers, t-shirts, tajjeb. Kollox juħsib il-effett tal-printing. 770, well-barbershop. Għaxin irranġanna l-friends għawek. Nselmu l-Daniel. Daniel minnaw. Go and Fun li jiprovdinna l-energy drink tijaw. U l-lum kanna bżon, l-lum kanna bżon. Jaħanet la massaqqa fissa. Li u jħed naħat, għaxek ħafna, tantu tajjeb jismu mija għal energy drink, ma nix Xaltux mal-kafe, kif Xanzi mal-kafe. Di burgers li aħna kwarta ħamis jiġi xismu? Nevin. Nevin najdlu. Li Nevin bin-nu. Nevin jismu, għalfej semmetu għek, Nevin nommu. Ma nafx saqsililu. Nevin. Jiġi kwarta ħamis, itina għaxniklu, nirringrazzjaw id-di burgers, il-belt u anka il-fgura. U Rago's Express, l-axħar baħħar tajjeb. Eżatt, għalek. Ġibiri tkunu kolkom baz titelaw sas għallija. Nissuġġeru l-kom Rago's Express. Tajjeb, issa, ir-rabja maħħom. B'daw kol. Mela, nibdew minn dar-raġel, laqqas kien isegwina, laqqas fucking subscribe. Minn ximkien tittibda. Rajtom videos Isma, minn ximkien tittibda, da kullħat għandu ħajja bizi, pero minn d-darba zgur ħajsegwina iktar ta' subscribe li, un sistema da' nix. Le. Li importanti, di vera,
Aħna għandna bħalissa fuq YouTube għandna iktar viewers minni subscribers. S-soltu tkun bil-kontra, tajjeb. Għanna tikonna balla viewers, imma ftit subscribers. Ġifiri, waqt jek traw il-podcast għana. Isma video dal-mora, kif trafa subscribe. Għabna subscribe, wilkom ma tiswilkom 1 cent, u li jenna tiswina ħafna. Għaxanna xeba proġetti ġorasna, u t-tinet. Għantu għam naqra kontent bxej. Ovvijament, palissa jemxala fuq il-television ħlif aħmar u blu, u ħafna kolori oħra. Mux hekk, eżatt. Kawek ma mxtara, illi t-tara mux dinna. Tisma naqra ċuċati u forsi titgħallem xi ħaġa milli toqgħod tara barazz. X'aħsa kulla. Tajjeb, irrabiet magħhom tajjeb. Ġifieri tinsewx. Naqra support minn naħatakom, like u follow. Daqsek. U narawkom. U xerjana dejjem. Aħna narawna l-Iżraelit, Mele, le, aħna narawhom, ħanarawhom minn sqallija issa next one. Next podcast ħajkun minn sqallija tajjeb mhux ma ntrenejt. Imma ġew simur naqdu karretta Konna d-deleganta. ħanġib id-demel, inti karretta xej, demel ma demel, tajjeb. Bosta l-paċi għana. Eżatt. Bosta l-paċi. Jiena moddejaqni xej, taskom għamilt affarijiet Next podcast ħajkun misqallija, tajjeb għamluħ minn hemmhekk. Iġvi narakom ġimgħatej oħra. U nirringrazzjaw. Raġel biżi ħafna. Saqsejtu għal-iva mill-ewwel. Taħjat, grazzi, napprezzaw. Semminek huwa suġġett tal-qalbi ħafna. Xo parti mill-grupp tagħna u xorta, ġifieri ħilza bajker xorta. Jiena kbirt fil-muturi ġo l-ħanut literalment, vedri naf li qegħdin Gordons biex mill-sponsors tagħkom ir-realtà. Eżatt. Imma jiena isni kbirt ma' Gordons kien żgħir u ma tkibru, illum qiegħed u jiena ġejt għalih u bajker bħalna hija mal-komunità tagħna. Eżattament. Tajjeb. Mela aħna narawhom. Narakom ġimgħatej oħra. Ġos għallija. Ma nafux fejn. Ma nafu fejn għandna pjan kollox lest. Iva. Kurra fejn. Għandi naqra ideja jem, pero ismijiet inti mux kad semmijom U zgur. kien semmijom. semmi wieħed biss. Wieħed biss. Enna. Ejja. Location għal-għodu. SS 115. Taħra? Nsemmi li triq biex tasalija. Hija l-iktar triq sabiħa għal-muturi f'sqalija kollha. Aħna jista' jkollha minni. Tittaddi Hemm ċans li għadna ma milniex, issa ħana mill-għu ma l-segwaċi. Tinżel għal-nebru di minn wara. Pasejra. U tuħuġ ċefarura. tkun tajba. Daħħala fraqsek għax jinnensija. Tu l-lum bit-teknoloġija, nużaħwa. Eżatt. Tajjeb. Ciao. Grazzi, ġumati oħra. Ciao.